Rigward il-programm tal-lejla, it-tema li għażilna biex nirriflettu dwar llum hija kif Alla ifejjaqna permezz tas-sagramenti. Aħna llum ser nagħtu ħarsa ħafifa lejn is-sagramenti kollha in ġenerali, però ser naċċennaw l-iżjed fuq il-faraġġ u l-qawwa tad-dilka tal-morda, jew kif aħna mdorin ngħidu s-sagrament tal-griżma tal-morda. Fil-katekizmu tal-Knisja Kattolika insibu li s-7 sagramenti tal-Knisja jolqtu l-momenti importanti kollha tal-ħajja tan-nisrani. Is-sagramenti tal-mamudija, tal-konfermazzjoni u tal-Ewkaristija jagħtuna twelid u kobor. Il-penitenza u d-dilka tal-morda jagħtuna l-fejqan. Fil-waqt li l-ordni sagri u żwieġ jagħtuna missjoni fil-komunità. Rigward id-dilka tal-morda insibu li Kristu imqanqal minn tant dbatija mhux biss kien iħalli il-morda jmissuh, imma kien jagħmel tiegħu il-miżerji tagħhom. F'Mattew kapitlu 8 vers 17 insibu: U refa' fuq il-mar tagħna u tabba bl-uġieħ tagħna. Iżda Ġesu ma fejjaqx il-morda kollha. Il-fejqan li ta' kien sinjal tal-miġja tas-saltna ta' Alla. Ġesu kien iħabbar fejqan aktar radikali, ir-rebħa fuq id-dnub u l-mewt bil-għajt tiegħu. Kien jistieden lid-dixxipli tiegħu biex jimxu warajh, billi jerfgħu huma wkoll salibhom. Fil-mixi tagħhom warajh ridhom jiksbu fehma ġdida dwar il-mart u l-morda. Ġesu kien iseħħibhom miegħu fil-ħajja fqira tiegħu ta' qadi u fil-ministeru tiegħu ta' modrija u ta' fejqan. Fl-Evanġelju ta' San Mark kapitlu 5 insibu: Ħarġu jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. U ġie rikmandatum xandar lill-fidili minn San Ġagbu l-Apostlu f'kapitlu 5. Hemm xi ħadd marid fostkom? Ħalli dan isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja u ħalli dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. U t-talba tal-fidi issalva l-marid u l-mulej qajmu, u jekk ikun għamel xi dnub jinħafirlu. Issa nitolbukom tinġabru ftit magħna spiritwalment biex nidħlu għat-talba ta' Salm numru 103. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha inbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar. Iħadnek bit-tjieba u l-ħnina. Ixebba bil-ġid is-snin ta' ħajtek, u bħal ta' għajkla tiġġedded żogħżitek. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna.
ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Daqskemm huma smewiet il-fuq mill-art, ekki kbira tjubitu ma min jibża minnu. Daqskemm mbiet il-vant mill-ponent, ekku jbiet minn naħtijietna. Bħalma jħen il-missier għal uliedu, ekk jħen il-mulej għal min għandu il-biża tiegħu. Is-salmi għadna kif tlabna fl-imkien Muna, rajna kif is-salmista jistidilna biex aħna nbirku lil-mulej. U propri għad l-attitudni li rridu noħtlu fiha mill-bidu ta' dan il-programm ta' nitkellmu fuq il-grazzja tal-fejqan li Alla jagħtina. Irridu fuq kollox inbirkuh. U x'jiġifieri aħna nbirku lil Alla? Forsi aħna nistgħu nbirkuh kif is-sens li aħna nifhmu bil-kelma barka? Le, mhux dak is-sens. L-inbirku l-mulej fis-sens Bibliku jfisser li aħna narfu il-ġid kollu li ġej fil-ħajja tagħna ġej minn għandu. F'kelma waħda li nbirku l-Alla li xi fejjaqna qegħdin ngħidu li narfu li l-fejqan jiġi minn Ġesu Kristu u minn Ġesu biss. U dak ifisser li aħna għandna bżonnu. Għalhekk jew fil-bidu tal-programm impoġġu lil nfusna f'riġlejn Ġesu u narfu li aħna għandna bżonnu. Għażiż hija, għażiż oħti, illejla għandek bżonn lil Ġesu. Iftaħ qalbek għalih u minn issa ħallih imissek. Illum se nweslulkom testimonjanza meħuda mill-ktieb Healing Through the Mass, miktuba minn Robert de Grandis. Dan il-ktieb kien ġie pubblikat fl-1992 mir Resurrection Press. Father Richard Waldham minn Los Angeles, California, ġie ordnat saċerdot fis-sena 1979. Xi ftit ta' żmien wara l-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu, Father Richard ingħata l-karigu li għal sena iservi bħala kappillan fis-St. Joseph Hospital f'Alton, Illinois. Dan li ġej huwa rakkont ta' Father Richard innifsu. Qodwa minnhom ġejt imsejjaħ biex immur malajr sal-emerġenza, fejn kien hemm tifel ta' 11-il sena li jismu Johnny li kien qiegħed imut. Jiena sibt il dan it-tifel fuq il-magna tan-nifs, brasu minn fuħa kbira ħafna. Il-ġenituri ta' Johnny qaluli li t-tifel kien qiegħed isuq ir-rota fit-triq kollha żrar biswit id-dar tagħhom. Meta trakk niżel in-niżla b'veloċità qawwija tant li baqa' dieħel fit-tifel head-on. Mad-daqqa, Johnny safam tajjar għal ġoqalqa fil-viċin. Meta waslet l-ambulanza, il-paramediċi sabu li rasu kienet miftuħa ktieb u partijiet minn moħħu kienu mifruxa fl-alqa. Il-paramediċi litteralment ġabru l-biċċiet ta' moħħ it-tifel, poġġewhom lura f'rasu u ħaduh dritt lejn l-isptar. Meta staqsejt il-ġenituri ta' Johnny jekk kienx imammet, qaluli le. Huma komplew jgħiduli li ma kienu jattendu l-ebda knisja, iżda kienu jitolbu fid-dar bħala familja. Jiena staqsejthom jekk xtaqux li jiena nammet lil Johnny. Huma ħarsu lejn xulxin u bħalli kieku rridu jgħidu b'daqshekk m'hemmx telf. Fil-fatt qaluli fidejk, għamel dak li għandek tagħmel. Huma qaluli wkoll li nista' nagħmdu fil-fidi tal-Knisja Kattolika. Dakinhar stess fil-għaxija quddiem il-ġenituri flimkien ma' żewġ infermiera bħala xhieda, jiena ammitt lil Johnny. L-għada filgħodu waqt li kont qiegħed inqarben il-pazjenti l-isptar daqli l-beeper. Kien it-tabib ta' Johnny li riedni mmur malajr sal-ITU. Hekk kif iltqajt miegħu barra l-kamra ta' Johnny, it-tabib kien pront staqsini. X'għamiltlu l-bieraħ fil-għaxija?
Jiena spjegajtlu lil dan it-tabib li kien Buddista li kont għammit lil Johnny bil-permess tal-ġenituri sabiex ikun jista' imur il-ġenna. Meta staqsejtu għaliex kien daqshekk preokkupat, huwa informani li n-nefħa kbira li kellu f'rasu it-tifel kienet sparixxiet għal kollox. It-tabib però li kien għadu konvint li t-tifel kien ser imut xorta waħda, li jew li kieku kellu jgħix ma kienx ikun jista' jiċċaqlaq, jitkellem jew imqar it-tebteb għajnejh. Dakinhar stess fil-għaxija il-ġenituri ta' Johnny irringrazzjawni tal-li kont ammittu. Jiena mbagħad għarrafthom dwar is-sagrament tal-Griżma tal-Morda. Bil-permess tagħhom kif ukoll fil-preżenza tagħhom, jiena għamilt il-Griżma tal-Morda lil Johnny.